L-Aġenzija Żgħażagħ għal darb'oħra qasmet diversi fondi permezz ta' skemi lil laqdiet taż-żgħażagħ jew laqdiet li jaħdmu maż-żgħażagħ. L-iskemi A4U Be Active qed jaraw tkabbir kemm fil-fondi mogħtija li din is-sena laħqu 300,000 € kif ukoll fil-parteċipazzjoni mill-laqdiet volontarji b'diversi proġetti li jsiru fil-komunità. B'kollox din is-sena ntlaqgħu 116 il-proposta li minnhom ġew magħżula 94 għaqda volontarja differenti. Laqdiet li benefikaw minn dawn l-iskemi ġew mistiedna l-avveniment li fih nataw il-finanzjament mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zzopardi sabiex jimplementaw il-proġetti tagħhom. Filwaqt li ferraħ lil laqdiet kollha li benefikaw minn dawn l-iskemi, is-Segretarju Parlamentari Zzopardi ħeġġeġ sabiex aktar laqdiet volontarji taż-żgħażagħ jew li jaħdmu maż-żgħażagħ jinteressaw ruhom f'dawn l-inizjattivi sabiex ikomplu jkattru l-ġid u l-kontribut tagħhom fis-soċjetà. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma saħqet dwar l-impenn tal-Aġenzija Żgħażagħ li tkompli toffri skemi simili.